Musical chairs mill-Partit Laburista illi tkompli turi kemm il-Labor jibqa' ma jagħmilx distinzjoni bejn il-ħidma tal-partit u l-ħidma tal-gvern. Dan wara li l-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Midja Laburista Edward Montebello spiċċa jinħatar kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja ma' Robert Abela. Edward Montebello kien wieħed mill-klikka ta' persuni li fl-2020 imbotta lil Robert Abela fil-ġirja għal-leadership ma' Chris Fern. Montebello kien strumentali wkoll bħala l-persuna li ntuża minn Kastilja biex jimbotta l-propaganda ta' Abela u issa jingħata rigal ta' pożizzjoni prestiġjuża fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Fi stqarrija maħruġa mill-uffiċċju tal-Prim Ministru intqal li Matthew Carbone li kien iservi bħala deputat kap tal-komunikazzjoni mill-2013 sal-2017 ser ikun qed jitlaq mill-kariga li għandu mingħajr ma ntqal liema pożizzjoni ser jieħu. Post Edward Montebello se jieħdu Sandro Manġon li ser ikun qed jinħatar bħala kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-istazzjonijiet 1.